Kun naf l-istatus tiegħek, kun naf id-drittijiet tiegħek. Qed tfittex li tiċċaqlaq jew forsi qed timpjega persuni għal xogħol bejn pajjiż u ieħor fis-settur tal-kura fit-tul fl-UE jew EEA? Il-kura fit-tul tkopri l-assistenza għan-nies li jeħtieġu għajnuna fl-attivitajiet ta' kuljum. Inklużi dawk li jeħtieġu kura permanenti ta' infermiera, bħal anzjani jew persuni b'diżabilità. Din tinkludi servizzi differenti li diversi professjonisti jipprovdu f'istituzzjonijiet, fid-djar jew f'postijiet oħra fil-komunità. F'xi pajjiżi taħdem bħala impjegat u f'oħrajn bħala persuna li taħdem għal rasa, speċjalment fil-kura fid-dar. Huwa importanti li tkun taf u tifhem id-differenza. Id-drittijiet u l-obbligi tal-impjegati huma definiti minn kuntratt ta' impjieg. L-impjegati huma koperti minn liġijiet tax-xogħol u tas-sigurtà soċjali u meta jkunu impjegati, l-impjegatur għandu jieħu ħsieb id-dokumenti tagħhom. Dan ifisser li bħala impjegat inti aktar protett. Dawk li jaħdmu għal rashom biex jieħdu ħsieb ħaddieħor jaħdmu b'mod indipendenti. Huma jiddeċidu l-ħinijiet tax-xogħol tagħhom stess, iżda huma responsabbli wkoll għat-taxxi u l-kontribuzzjonijiet tas-sigurtà soċjali tagħhom. Dan ifisser aktar libertà iżda inqas protezzjoni. Jekk taħdem barra minn pajjiżek, hemm affarijiet oħra li għandek tikkunsidra. Inti impjegat jew impjegata fil-pajjiż fejn taħdem, jew tipprovdi servizzi fiżikament f'pajjiż ieħor, forsi tgħix f'wieħed u taħdem f'ieħor. Il-fejjim tal-istatus minn qabel jgħin biex jiġu evitati nuqqassijiet ta' ftehim u jiżgura ċertezza legali għal dawk kollha involuti. Għal aktar informazzjoni żur is-sit elettroniku tal-ILA